Insellmilkom u nistedinkom għal 25 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu tas-Sitħat tal-Għid huwa meħud minn dak id-diskors twil sabiħ li Ġesu jagħmel waqt l-aħħar ċena skont il-Vanġelu ta' San Ġwan. Ġesu jiftaħ qalbu jgħaddi dawk il-veritajiet l-aktar importanti għal dawk kollha li jixtiequ jimxu warajh. U interessanti, anzi, jiena nazzar ngħid fundamentali illi fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd Ġesu jitkellem mill-imħabba tremenda li l-Missier għandu għalih. Tagħha Ġesu għamel tant esperjenza profonda li l-ħajja tiegħu fuq din l-art saret tweġiba kontinwa għall-imħabba tal-Missier. Att ta' ubbidjenza sħiħa lejn il-kelma, lejn il-kmandament, lejn ir-rieda tal-Missier. U Ġesu huwa konvint illi bis-saħħa tat-tweġiba tiegħu għall-imħabba tal-Missier, bis-saħħa tal-ubbidjenza tiegħu u jibqa' din l-imħabba tal-ħaġeb, din l-imħabba li ddawwal u tixpruna il-ħajja kollha tiegħu. Ġesu jixtieq illi l-esperjenza tiegħu tkun anki l-esperjenza tad-dixxipli tiegħu, tkun anki allura l-esperjenza tagħna. Kif ħabbni Missieri, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. U jżid, jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' Missieri u qiegħed f'imħabbtu. Min jiskopri l-imħabba t'Alla f'Ġesu iwieġeb għal din l-imħabba u t-tweġiba hija mmexxija mill-ubbidjenza lejn il-kelma ta' Ġesu, lejn il-kmandament ta' Ġesu. Dan huwa l-għerq tal-ferħ fin-Nisrani, mhux ta' bxejn li Ġesu jkompli u jgħid għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun fil-milja tiegħu. Min jagħmel esperjenza tal-Missier Ġesu u jimxi fit-triq tal-ubbidjenza lejn il-kmandamenti jaf li l-ikbar kmandament huwa li nħobbu bħalma ħabb Ġesu. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Hija mħabba li tingħata li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ġesu hekk għamel ta' ħajtu għalina, lilna li sejħilna ħbieb u jfakkarna u din hija kelma ta' kurat sabiħ immens, mhux intom għażiltu lili, iżda jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Kemm hi sabiħa. U għal-mulej li sejħilna għal din il-vokazzjoni. Il-vokazzjoni għall-imħabba hija sejħa divina. Ejjew nilqawha u nuru li aħna ta' Kristu il-xost. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.